It-tnejn filgħodu l-Griegi qamu bil-banek magħluqin. Dan wara l-ħadd fil-għaxija, il-Prim Ministru Grieg Alexis Tsipras ħabbar li se jkun qed jimplementa miżuri biex iwaqqaf minn il-flus joħorġu barra l-pajjiż. Tsipras appella wkoll biex ċittadini iżommu l-kalma, iżda eluf injoraw dan l-appell u l-ħadd stess marru jiġbru l-flus sforz il-biża' li jitilfu kollox. Tul din il-ġimgħa ċittadini Griegi jistgħu jiġbdu biss 60 euro kuljum, għalkemm huwa permess li jsiru transazzjonijiet online mhux permessibbli li jsiru transazzjonijiet barra l-pajjiż. Il-Kummissjoni Ewropea ħadet nota ta' dawn ir-restrizzjonijiet imħabbra mill-awtoritajiet Griegi. Intqal il-miżuri restrittivi imposti jidhru meħtieġa u proporzjonati f'dan iż-żmien. Il-Moviment Liberu tal-Kapital madankollu hemm bżonn li jerġa' jiddaħħal mill-ġdid mill-aktar fis possibbli fl-interess tal-ekonomija Griega, taż-żona tal-Ewro u s-suq uniku tal-Unjoni Ewropea kollha kemm hi. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker f'konferenza tal-aħbarijiet qal li wara l-laqgħat tas-Sibt u wara egoiżmu u lob tattiku u populist min-naħa tal-Gvern Grieg qal li l-pjan li tkun offrut lill-Griegi mhux wieħed li qed jgħid il-Gvern Grieg. You should be aware that in many instances we in the European Commission had to be the ones on insisting on the most socially fair measures. I would have expected the Greek government to push this agenda in line with its campaign manifesto. Let me illustrate this. This is not a stupid austerity package. Appella sabiex nhar il-ħadd il-Griegi jivvutaw iva ħalli jibqgħu fiż-żona euro għax vot kontra jaf ikun diżastruż. Qal li kredituri Griegi kienu lesti li jiddiskutu ħelsien mid-dejn u l-bib tal-Kummissjoni se jibqa' miftuħ għall-Gvern Grieg. I don't have to make new proposals today. I'm describing the proposals which were on the table and which were of a nature that we could have, I have to say, easily reached an agreement at the Euro meeting of last Saturday. What do the Greek people know about our flexibility? L-ewwel indikazzjoni fil-Greċja juru kif li l-vot iva jinsab fuq quddiem.